Max Kirkop ta' 3 snin għadu ħaj biss b'intervent f'waqtu. Kull meta jiftakar f'dan il-fatt missieru it-tabib Jan Kirkop jaqbdu il-bart. Kollox ġara jumejn wara l-miliet ħin l-ikel. Max kien bil-qeda faċċata ta' missieru. Dakinhar fil-platt kellu tzalzet timqatta biċċiet żgħar. Kienet biss kombinazzjoni li missieru kien bil-qeda qudiemu u allura seta' jintebaħ x'kien qed jiġri. Max kien qiegħed jifga. Missieru mal-ewwel beda manuvri biex jgħin lit-tifel, dawru rasu l-isfel u beda jtih fuq daru, prova jafaslu sidru. Wara ftit sekondi din ma ħarġitx u hemmhekk fejn ovvjament tibda tippanika ftit ukoll. Għalkemm imħarreġ sew bħala tabib, Jan jgħid li beda jħossu fi stat ta' paniku, kemm bħala missier u kemm bħala tabib. Beda jsir blum dak li jgħidu cyanotic għax beda jonqsu l-ossiġnu. Saħħan sitra wkoll kien beda jintilef ftit minn sensieħ. Jgħid li ċirkostanza bħal dik m'hemmx kliem biex tiddiskrivija. Kemm sensazzjoni orribli li jkollok ibnek li qed fidek u taf l-eventwalità ta' x'jista' jiġri dak il-ħin. Il-ħajja tiegħu kienet tiddependi f'dak li jiena bħala ġenitur kont kapaċi nagħmel dak il-ħin. Ħafna ġenituri ma jgħaddu minn ebda taħriġ biex f'każ ta' bżonn jisalvaw ħajjet uliedhom. Jan jemmen li kieku kienu jiddependu li tasal l-għajnuna għandhom illum Max mhux magħna jew qiegħed ibati konsegwenzi koroħ. Ma kienx se jasal l-isptar qawwi sħiħ li kieku din ma rnexxiex noħroġha. Illum Jan u martu jħossu l-ħtieġa jappellaw favur li ġenituri jitħarġu. Fil-first aid courses l-affarijiet li għamilt jiena biex inqalad din biċċa sausage minn ġol pipe il-maġġur wieħed ikun jista' jagħmilhom. Il-familja għadha impressjonata b'dak li ġara, tant li Jan jitbikkem jirrakkonta. Ix-xokk huwa enormi. Qatt ma ddejt minn esperjenza daqshekk kera, kelli esperjenzi korroħ, imma di kienet by far and large ġifieri l-iktar esperjenza kera li qatt għaddejt minnha. Jan għadu jewden kif kien ikollu jgħix bil-konsegwenzi li kieku ma kienx jaf jgħin lill-ibnu. Kienet tkun diffiċli ħafna.